Malta hija fuq quddiem biex tiġġieled il-ġlieda kontra l-frodi u tipproteġi fondi Ewropej u għalhekk li pajjiżna se jaħdem mal-Unjoni Ewropea biex jassigura dan. Stqar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici waqt laqgħa dwar it-twaqqif ta' Prosekutur Pubbliku Ewropew fil-Lussemburgu. L-irwol ta' prosekutur pubbliku se jkun dak li jiżgura mudell kulleġjali bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-prosekutur se jkollu l-poter li jista' jisfida deċiżjoni ta' stat membru biex ma jħux passi kontra xi ħadd li wettaq frodi. Bonnici qal li biex dan il-prosekutur Ewropew jirnexxi, il-Gvern Malti jemmen li għandhom jiġu rispettati is-sistemi legali tal-pajjiżi membri. Waħna proponejna bħala pajjiż illi jkun hemm metodu kolleġjali, ġifieri, metodu fejn l-istati membri ikunu huma li jiddeċiedu bekk jiġu rispettati ir-regoli legali tal-pajjiżi membri, però jkun hemm iktar kooperazzjoni. U anke għamilna suġġerimenti ta' kif nistgħu nilħqu lan b'mod illi s-sistemi legali tal-pajjiżi jiġu rispettati. Irrid ngħid illi kienu ħafna pajjiżi li tkellmu bl-istess mod li tkellmet Malta u rridu naraw fil-jiem li ġejjin se jiżviluppa f'dan ir-rigward. Waqt il-Kunsill komplew ukoll id-diskussjonijiet dwar il-protezzjoni ta' dejta privata u ġlieda kontra l-flus folots. L-istati membri kellhom ukoll laqgħa mal-Ministri tal-Istati msieħba tal-Lvant bħala parti mill-preparamenti għas-summit ta' Vilnius li għalih ser jattendi l-Prim Ministru aktar tard ix-xahar id-dieħel. Fost dawk li attendew għal din il-laqgħa kien hemm ir-rappreżentanta permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea, l-Ambaxxatriċi Marlene Bonnici.